dawn l-għaqdiet kollha x'qegħdin jippretendu li żvilupp f'pajjiżna ma jsirx? Dik hija dejjem l-argument li jinġib. Ambjent, wirt kulturali jew inkella żvilupp. Aħna nemmnu u aħna periti ġifieri li għandna l-interess li jkun hemm żvilupp, illi dawn m'għandhomx ikunu kontra xulxin. Żvilupp bis-sens u għal ġid ta' kulħadd li jirrispetta dak li ġa għandna u jkompli jibni fuq bil-kwalità li jkun il-wirt tal-futur. Sfortunatament bħalissa naħseb ħabba l-għaġla maħniex qed ikollna ċans nifhmu sew x'inhu l-impatt ta' dak li qed napprovaw. U allura kull met ngħidu huwa iva żvilupp, però żvilupp ftit iżjed bis-sens għaliex il-kelma sostenibbli dik li tfisser li inti l-qudiem ma jiddispjaċikx ta' dak li għamilt. Il-punt l-iktar importanti huwa li qed naraw l-ambjent bibni tagħna qed jinbidel irreversibilment. Dan huwa għal hemm ħafna raġunijiet, waħda minnhom hija l-pressjoni kbira u bla preċedent li qed ninsabu fiha tal-industrija tal-kostruzzjoni u qed insibu li anki postijiet fejn qabel kienu protetti bħal żoni ta' konservazzjoni urbana, UCAs, qed jingħataw permessi wkoll biex bini qed jitwaqqa'.